ma flaħċ iktar interraq madwar is-soltu nar li ksibt fil-linji l-qaq tat-toroq u saq barranin. U xuftejn ma' widnejn germu kelmtejn. Dak it-tali. Dak hu Prometju l-ħali. Dak hu dak li ġilura inaqqar il-frak u jaħbi l-ħmura mid-benġil tad-daqqit ta' skif. U xi ħsieb li se ssib meta rġajt qrib il-qraba u tfulitek? L-għadam ta' ħajtek? Leħem missierek isaħħallek widintek? Kantuniera minn fejn tidher farka baħar. Sabiex ninsa. Sabiex niftakar. U xuftejn ma' widnejn igermu kemmtejn, dak hu dak it-tali. Dak hu Prometju l-ħali. Dak hu dak li jomot il-frak li waqgħu mill-bniedem